Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 3 każi pożittivi ta' COVID-19 fil-waqt li fiequ 9 persuni oħra biex bekk il-każi attivi nislu għal 45. Għal ġurnata oħra ma kienu rreġistrati ebda mwiet bil-fatalitajiet jibqgħu 419. Sal-ġimgħa kienu nataw aktar minn 600,000 doża tal-vaċċin għal kontra l-COVID-19 b'aktar minn 270,000 persuna u mamlaqma b'mod sħiħ. Aktar kmieni din il-ġimgħa ntqal li 60% tal-popolazzjoni adulta f'Malta ingħatat iż-żewġ dożi tal-vaċċin, dan filwaqt li 72% ingħataw l-ewwel doża. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 kienu rreġistrati 30,585 każ ta' dan il-virus filwaqt li fiequ 30,121 persuna. U brabta ma' dak li tħabbar il-ġimgħa li għaddiet diversi artisti ser ikunu qed jagħmlu dimostrazzjoni bit-tema daqshekk sikta, dimostrazzjoni li se ssir fl-24 ta' Ġunju fi Pjazza San Ġorġ il-Belt Valletta fis-7 ta' filgħaxija. Din se ssir minn numru ta' artisti, mużiċisti u professjonisti li mhumiex jaqblu mal-mod illi biħseb morru għal fażi li jmiss mill-5 ta' Lulju li ġej. Intant minn din il-ġimgħa l-bulettin mediku li kien isir ta' kull ġimgħa mis-Supretendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Xarmejn Gawċi se jkun qed jitwaqqaf. Dan hekk kif fi kliem il-Professur Gawċi s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll u għalhekk m'hemmx aktar ħtieġa li jibqa' jsir dan il-bulettin mediku.